Rapport li publika net News 2 flasġija wassal biex il-persuni involuti jaħilfu li jipattuwa l-żagħżugħ li jakkużaw li kixef mal-pulizija li l-wieħed minnhom. Dan u dak li żvela l-bieraħ dan l-istazzjon b'recordings esklusivi ta' theddid l-ammissjoni ta' wieħed minnhom li seraq vettura, ritratt ta' ieħor jippoża pistola fil-karozza u filmati minn kamera sa' sigurtà fejn iż-żgħażagħ jidru armati b'baseball bat jew kanna tal-ħadid. Wara li ħriġna din l-istorja Net News ħan titreċiva telefonata mingħand omm l-aħwa li issir referenza għalihom fejn ordnatilna inneħħu l-istorja inkella immurant is-Super One. Iżda minkejja li l-pulizija kienu jafu b'dak kollu li rrapportajna fl-aħbarijiet u minkejja li kienu fil-possess ukoll tar-recordings tat-theddid, din il-familja ma netat l-ebda tip ta' protezzjoni. Dan wassal biex madwar nofsija wara li ħarġet l-aħbar grupp ta' erba' aħwa, inkluż double champion tad-dinja tal-King Boxing u akkumpanjati minn żewġ żgħażagħ oħra irħewla lejn San Juan Tewxa f'Bormla. Armati b'kanna kbira tal-ħadid huma qabdu jkissru kull ma sabu quddiemhom, inkluż il-ħġieġ kollu li jagħti fuq barra, letterbox u saħan sitra l-vettura taż-żagħżugħ. Dan apparti li wadbu xita ta' fliexken tal-ħġieġ fuq ġewwa. Malli xebgħu jkissru wara numru ta' minuti ta' vjolenza ma tieqa' f'xejn huma wadbu l-kanna tal-ħadid għal fuq ġewwa. Din niżlet fuq poster li fih kien hemm tarbija. Fortunatament it-tarbija ma ntlaqtitx direttament għaliex setgħet faċilment titlef ħajjita. Fuq ġewwa kien hemm ukoll omm iż-żagħżugħ fil-mira ta' din il-gang li kawża ta' dan l-attakk tinsab rikoverata l-isptar Mater Dei biġrieħi ħfief. Minuta wara intervjeniet il-pulizija iżda żgħażagħ kollha kienu ħarbu mill-post u ma nġabru ftit tal-ħin wara bl-arrest tal-erba' aħwa, inkluż iċ-champion tal-kickboxing. Malli l-pulizija marru biex jarrestaw lil wieħed miż-żgħażagħ li jakkumpanjaw lil aħwa fil-possess tiegħu sabulu id-droga. Dan wassal biex ġiet sekwestrata wkoll il-vettura li kien qed jagħmel użu minnha. Dawn il-kol mistennija jitresqu l-qorti fis-sigħat li ġejjin. Madan kollu l-istorja mhux mistennija tieqaf hawn anke għaliex l-aħwa msemmija huma biss erba' minn total ta' 12, mhux esklus għalhekk li l-fatt li ħutom jitresqu l-qorti jkollu riperkussjonijiet iktar serji fuq il-familja fil-mira tagħhom. Minkejja dan il-vittmi għadhom mingħajr protezzjoni u d-dar tagħhom lanqas biss tinsab massa avolja sida tinsab rikoverata l-isptar.